Waqt li komplet kawża brabta mal-inkjesta tal-isptarijiet quddiem l-imħallef Edwina Grima, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qorti Eunice Grek Fiorini u l-kontrollur finanzjarju fl-istess aġenzija Bernice Buġejja ikkonfermaw li qatt ma ġie iffirmat xi kuntratt mal-esperti barranin li ħadmu fuq l-inkjesta dwar l-isptarijiet u laqas kien hemm xi jittra tal-ingaġġ. Mistoqsijin dwar kif allura ġew stabbiliti r-rati tal-ħlasijiet lill-esperti, iż-żewġ uffiċjali wieġbu li huma mxew direttament mad-digrit tal-Maġistrat Gabriella Vella u talbiet tal-ħlasijiet kienu jitresqu lila u tapprovaħħom. Sar magħruf ukoll li minkejja li l-esperti nħattru mill-Maġistrat Vella fuq bażi individwali, il-ħlasijiet dejjem saru lil kumpaniji. Fosthom Harbinson Forensics tal-espert Irlandiż Jeremy Harbinson. Din il-kumpanija ġiet xolta immedjatament wara li ntemmet l-inkjesta. Fil-bidu tas-seduta tal-ġimgħa filgħodu, il-kontrollur finanzjarju tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qorti ippreżentat numru ta' riċevuti brabta max-xogħol tal-esperti fuq l-inkjesta tal-isptarijiet. Minħabba li juħut minnhom ikopru xogħol fuq iktar minn inkjesta waħda, l-avukati difensuri Franco De Bono u Mark Vassallo talbu li jingħataw dettalji relatati max-xogħol fuq l-inkjesta tal-isptarijiet u fiex kien jinkonsisti dan ix-xogħol. L-avukat De Bono qal li qed isiru dawn it-talbiet għax dawn mhux każ normali fejn espert partikolari qiegħed iqajjem suspetti bl-aġir tiegħu li ma jridx jixed u billi likwida l-kumpanija tiegħu stess. Saħaq li issa sar anke magħruf li l-esperti tħallsu ammonti konsiderevoli bl-arbit ta' xejn waqt li jakkwistaw kemm felħu u qed jitolbu iżjed ħlasijiet biex jiġu jiġdu. L-imħallef Grima qalet li fil-waqt li l-avukat De Bono għandu raġun jgħid dak li qal dwar Harbinson li wieħed idur kull invoice biex jara l-esperti xi tħallsu mhux neċessarjament huwa relevanti għal proċeduri li hemm qudiema dwar l-ordnijiet tal-ifriżar. L-avukat Luke Dalli li qed jidher f'isem l-ex Prim Ministru Joseph Muscat spjega li minħabba li fis-seduti li jmiss se jintalbu jiġdu l-esperti jinfushom huma bħala avukati difensuri ikollhom bżonn informazzjoni li fuq il-bażi tagħha isiru l-mistoqsijiet. Għal-mistoqsija tal-avukat Dalli dwar jekk l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qorti wetqiet xi eżerċizzju biex tara jekk kienx hemm invoices doppji, il-kap eżekuttiv wieġbet li ma tafx. Bl-avukat tad-difiża jirrimarka li dan ifisser li allura m'hemmx konferma jekk hemmx irċevuti doppji. Minkejja dan One News vela li fl-aħħar jiem li kien hemm mill-inqas 6 tim ta' xogħol li għalihom tresqu rċevuti doppji u dawn spiċċaw tħallsu. Sa dan it-tant is-seduta tal-ġimgħa ġiet aġġornata għat-3 ta' 8 April fejn se jintalbu jiġdu 3 mill-esperti barranin li ħadmu fuq l-inkjesta. Minkejja li l-inkjesta tal-isptarijiet swit lil pajjiżna iżjed minn 11 miljun, l-imħallef Grima qalet li ma setax issib l-indirizzi fiss ta' 2 minnhom u kellhom ikunu l-istif tagħha li rnexxielhom isibu l-indirizzi elettroniċi tagħhom, waqt li fil-każ tal-ieħor instab l-indirizz fiss iżda mhux l-email.